Xeni ta' sim il-qalb f'Witiline, kollegi imbikma, nies li jgħixu fl-istess triq maħsuda wara li ġriet l-aħbar li raġel Albanis tilef ħajtu traġikament wara li waqa' qoli ta' madwar 7 sulari. Il-każ seħal ħabta ta' 8 ta' filgħodu fi blokk appartamenti li bħalissa għada qed tinbena fi triq il-Rempuċ Marsa Skala. Malli seħ l-inċident waslu fil-post diversi membri tad Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili kif ukoll pulizija u ambulanza, iżda kien kollu għal xejn. Il-ħaddiem li waqaf xaft miet fil-post. Fil-fatt kellhom ikunu uffiċjali mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili li ħarġu l-katavru mis-sit. Sorsi qed jindikaw li meta seħ l-inċident il-ħaddiem li għandu 38 sena u residenti San Pawl il-Baħar kien qed iwettaq xogħol ta' tikħil propju f'dan ix-xaft. Raba' u ħbieb tal-Albanisi li nġabru fi triq il-Rempuċ deru viżibilment imbikma b'dak li seħ u ħafna ma setgħux jemnu dak li kienu qegħdin jaraw quddiem għajnejhom. Dwar dan il-każ infetħet inkjesta mmexxija mill-Maġistrat Donatella Frendo Dimek fil-waqt li l-investigazzjonijiet tal-Pulizija għadhom għaddejjin.